Residenti fit-triq ir-Rinella l-Kalkara bħalissa għaddejjin minn martirju hekk kif ix-xogħlijiet fit-triq tagħhom ilhom iktar minn xarejn għaddejjin mingħajr ħiel ta' tlestija. Iktar ġiet triq is-Sirja milli-triq Rinella hawnhekk. Ir-residenti ta' din it-triq ilhom il-ġimgħat ma jistgħux joħorġu u jidħlu fit-triq tagħhom b'kumdità. Residenti anzjani jinsabu maqbudin fid-djarhom minħabba nuqqas ta' pjanar u ta' xogħol kif suppost. Net News żar is-sit u sab ħaddiema jippruvaw jordmu gandotti fondi b'materjal li iktar jixbaħ tajn milli-siment. M'għandix għalfejn ikun la espert fis-siment jew xi ħaġa li dan mhuwiex xogħol propjament professjonist, almenu fl-opinjoni tiegħi. Jidher li dan sar biex jalaqħal ir-residenti għal ftit ħin, iżda huwa ovvju li din kienet miżura temporanja għaliex dawn il-gandotti jridu jerġgħu jinfetħu sabiex jitkompla x-xogħol. Mhux magħrufx qed iwassal għal dan id-dewmien kollu, iżda residenti gergru ferm dwar il-fatt li ma jistgħux jikkomunikaw mal-ħaddiema barranin dwar ix-xogħol. Ir-residenti qalu li meta ppruvaw ifittxu sostenn mill-Kunsill ma sabu l-ebda għajnuna. Aħna hekk għandna kunsill ġej mill-qamar, xejn ma jaf, l-affarijiet jiġu mill-qamar dritt tal-ġol Kalkara, isna ġej minn ġo xi pjanet oħra. Net News tkellem mal-Kunsilliera Nazzjonalista Marija Sultana li appellat sabiex il-Gvern jara li din is-sitwazzjoni titranġa mill-aktar fis possibbli ħalli r-residenti jkunu jistgħu jerġgħu jibdew jgħixu tranquilli fid-djarhom. Nifhem li residenti m'għandhomx jagħmlu li l-isħaħ jixxuttaw l-ilma u werririn ma jistgħux jorqdu imħabba l-ilma li daħlilhom fid-djar tagħhom. Fil-ftit ħin li qattajna f'din it-triq rajna żewġ persuni li jkunu se jweġġgħu minħabba l-istat ta' triq u r-residenti qalulna li kemm ilhom għaddejjin ix-xogħlijiet kienu waqgħu u weġġgħu diversi persuni fit-triq.